Signori għu għakaddejna għal diklija il-ħames t tal-program, t oħra tal-klassi kopera għu fil-program tal-lum bin-numru 1 tal-ġina, Berġil, 2 Dog Delormeri bin-numru 3 tal-Dog Delorjo, 4 Sharif America, 5 Fakir Pija bin-numru 6 Onasmaj, 7 Idolin bin-numru 8 Gabin Desi, 10 lovely Boy, 11 Izaija Favardi, 12 Seng Troatlet, 13 Dennis Rose PJ bin-numru 14, e Disto Priora għu bidu uffiċali tal-din il-ġrija ed-intala u bidu tajja pa هاك فوق قديم على ذاك اللي هو الزيمل فاكر بي في الجيم رودني يهرج في الكمانت تدين دين اللي تجري في الاول فازي مع على دانا الزيمل المناهضه براتيه ومور من الاول اليكس كورتيس اللي برمات Onas maj u kol jirnexilu jihu tluq tajje jepemmek li għalaħ javvanza fil-tini e pozizjoni ta' din il-tijġrija biex bekk f'din il-fazi għedin nkomplu narawa għek l-dan il il-zimel il fak il-pijġa li jissa għedin għabess onas maj pressjoni tasal u kol aktar il-barra minn daw minn dak li juwa edisto e prior li f'din l-okkazjoni misjuq min ġezmar għafa għed jissilet biex jihu l-kman ta' din il-tijġrija xaħġa li il jirne xilu il propju f'dana il-moment. E għad għaddejn taħt il-kman dak li huwa l-żimel disto prior minn propju onas mai u kif rajtu fakir piġa li issa relegat fil tilet pożizzjoni mal-naħa tar aktar il-barra minn nojati avvanza hemmhekk il-żimel ta' Matthew Sammut propju xarif Amerika biex begħ din il-fazi tal-tiġi għadaw nizmim għal jaddu minn u dimna għaldar boħra l ewwel 1000 metru t netiġrija issa għadda bedisto prior fil-kmant minn Onas Maj, Sharif Amerika u Fakir Pija, e kif zwim l-oħrajn bħal dak li juma emmek il-numru 13, Dennis Rose Pija, jgħati javvanza fil-ħames pozizjoni minn Dug de Lojo, bat f'dika l-ordni Seng Troa, fl-imkien maġina, Berġil bil naħata ta' wara okkupati minn de Lormeri, Izaija Favardiki kif u idolin. O próprio Gaben. De kif dawn iż-żmien ma se jaffrontaw id-dritt tal-faċċa ta' ma nbidel xejn f'dawk li huma pjazzamenti u għaddejjem ed jistgħu prior illi il-kman bit-tieni pożizzjoni ta' dik li hija onas maj fakir piġa qed jipprova jinqala aktar il Tlita barra tlieta fuq innaħata barra biex jibda l-attak tiegħu hemmhekk għal dak li huwa e proprju Rodni Gatt wara qiegħed javvanza tajjeb hemmhekk Dennis Rose PJ ta' Marco De Bono li jaqbes issa wkoll sharif Amerika minn dawk li huma ukoll duk de lojo u ona smaj, kif dawn iż lissa deħlin għal l-aħħar 300 metru għal intiġrija taħt pressjoni għawek il-żimel propju Edisto Prior minn dak li huwa Fakir Pija u Dennis Rose PJ il-J veloċi mal-naħa ta' barra Edisto Prior qed prova jirribatti għall-attakki ta' Fakir Pija li huwa l-eqreb ulej u jnexxilhom fatti joħodlu l kman f'dana il-mument huwa Fakir Pija ta' Rodnigat li mur fuq qudiem minn Edisto Prior Dennis Rose PJ fa jmuru tini pozizjoni fl-axar metri minn l-istess disto prior, il-raba pozizjoni għal-xarif Amerika, rizultat eccellenti u koll għal-jieħ għara t il fija ġera u koll fil-mikxuf għal-parti sostanzjali tal-bidu taħħa rebħa, kif sajtu taraw ta' fakir Piġa kienet wahda netta madwar propju e zewċ tullijiet u nofs il-rebħa tijaw fuq l-istess Dennis Rose PJ il-li fil-fajnija der forsi neċriqta l-linja finali it-tini minn Edisto Prioru Sharif Amerika. U sewi Marco Marko De Bono, jersa fostna u koll għara suċesta Dennis Rose PJ, għawnek għandek u koll surċefaj li t-jifraħlek anki wara s-sucċess la dekka ma kwistajt. Marko, tiġrija illi kien fakir il illi għasam il-linja finali l ewwel inti tħalt oriġinarjament fit-tini post b'Dennis Rose PJ, sprint tajjeb, tlita fuq in-naħa naħat barra, sprint li waslek u koll biex kollok tiġrija kanita fl-axħar. Ejwa, zimmel kelle numru għara, kod naqra qalbi maqtuwa, ma xorta ħad posti fil-bidu, u dajem bqajt nis sopporti sal-axar u faċċa taqlajtu u baqa nizal bidik il saxħa Fidritta finali, ovvjament, kontu taqtija kontinua. Inti, permetsa sa' Dennis Rose PJ, fakir PJ, disto prior, pero zimel il-mod kif telaw koll il-kurva u fidritta fuq inna ħata barra kien xraġa tajba ħafna illi verament ħakku koll illi kun fost il-protagonisti f'din it teġrija Iwa, il-baqatila b ħafna u ċin soħt, Endi. Prosit, Majko. Thank you, grazie kol